Fil-waqt li l-Gvern qed jagħlaq l-assess tal-Pulizija, fl-aħħar xhur żdied it-tħassib ta' residenti b'rabta mas-sigurtà f'pajjiżna, tant li kienet reġistrata żieda fl-installazzjoni ta' kameras tas-sigurtà kemm fuq barra u anke fuq ġewwa ta' residenzi privati. Numru ta' lokalitajiet fosthom il-Madlina, San Paw tat-Tarġa, Ħallija u Ħalbanzan irrappurtaw mewġa ta' ħalelin li żgassaw djar ta' residenti, b'riżultat li din is-sitwazzjoni kkawżat biża' fost in-nies. Kumpaniji li jbieħu kameras tas-CCTV u apparat ieħor għas-sigurtà tar-resident tkellmu mat-Times of Malta fejn spjegaw kif l-interess għall-installazzjoni ta' dan l-apparat żdied sew fl-aħħar ftit xhur. Kumpanija partikolari saħansitra tirrapporta żieda ta' 40% fil-beħ tagħha. Il-Pulizija konfermaw mat-Times li fl-aħħar ġimgħa ta' frar biss ġew rapportati 5 serqiet fis-swieqi, il-Mosta San Ġwan, in-Naxxar u l-Mellieħa. Mhux magħruf jekk sarux arresti b'rabta ma' dawn il-każijiet. Quddiem dawn is-sitwazzjonijiet diversi residenti qed jingħaqdu flimkien permezz ta' WhatsApp groups sabiex ikunu jistgħu jikkomunikaw bejniethom f'każ ta' xi suspett. Is-sena l-oħra l-Europol kien ħareġ rapport li poġġa lil Malta fost l-ewwel 5 pajjiżi li huma l-aktar affettwati minn kriminalità organizzata. L-aħħar li kien hawn dan l-ammont ta' serq minn residenzi privati kien fis-sajf tal-2018. Din il-ġimgħa stess anke l-Parti Nazzjonalista insista sabiex il-Gvern jipprovdi risorsi lill-korp biex flimkien mal-kunsilli ikunu installati kameras tas-sigurtà f'punti strateġiċi u billi jerġa' jiftaħ access tal-Pulizija 24 siegħa kuljum biex ir-resident ikollu rasu mistrieħa fejn jista' jirrikorri għall għajnuna f'kull ħin tal-ġurnata.